fil-belt tal-Isla, fil-gżira ta' Malta, hemm ibnija knisja f'ġieħ it-twelid tal-Verġni Mqatsa Marija, imsejħa tal-Vittorja. Il-Kostituzzjoni li saret il-Kostituzzjoni tal-1921. Fostna kien hemm fervent ta' patriotizmu, ta' rikonoxximent tal-identità tagħna. Diversi protagonisti ta' dawn il-moviment kienu mill-Isla. Ukoll niċċelebraw l-anniversarju tal-Kostituzzjoni tal-1921 ifakkarna fl-eruq tagħna. Il-preżenza tiegħek Eċċellenza hija konferma tal-apprezzament mhux biss tiegħek personali imma tal-Istat ta' kemm għamlet il-Knisja, kemm daw il-ħitan laqgħu krib u talb u dmuħ u ferħ.